Il-kompilazzjoni tal-provi fil-konfront tal-imprenditur Jorgen Fenech li qed jiġi mixli li f'Novembru ta' 3 snin ilu ordna armi u munizzjoni illegali minn fuq l-internet għandha tinstema' quddiem il-Maġistrat Nadine Lija li appuntat ismih għal nhar il-ġimgħa li ġej. Din hija t-tielet darba li permezz tal-polza x-xorti messet lill-Maġistrat Lija li tippresjedi każ li b'xi mod jew ieħor hemm involut fih Jorgen Fenech. L-istess maġistrat kien irrekkużat ruħha mis-smigħ tal-inkjesta fuq ix-xogħol fantażma ta' Melvin Tewma mill-kompilazzjoni tax-xhieda kontra Jorgen Fenech fil-każ tal-qtil u mill-kompilazzjoni tal-evidenza kontra l-irġiel akkużati li għamlu l-bomba li qatlet lill-ġurnalista. Il-Maġistrat Lija tiġi mart it-tifel tal-Avukat Pawlu Lija li huwa wieħed mill-avukati tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Intant dan il-każ tal-armi għandu pena massima ta' 10 snin ħabs. Il-negozjant qed iwieġeb li mhuwiex ħati li xtara dawn l-armi mid-dark web bil-Bitcoin fl-2018. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ tal-armi qed titmexxa mill-ispetturi Omar Zammit u Jeffrey Kutajjar.